Ġala darba l-Prim Ministru se jħalli kollox l-istess ifisser li ser jibqa' jkollna kontijiet għoljin li kisru lill-ekonomija, iktar taxxi u tariffi li ma jitħabbrux fil-budget, iktar prioritajiet ħżiena bħal bini ta' parlament ġdid, iktar dejn u ħlas ta' miljuni fi maxxijiet fuqu, iktar qoli tal-ħajja, iktar tnaqqir tal-pagi, waqt li l-Prim Ministru ser jibqa' jagħti żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa lilu nnifsu u lil sħabu l-Ministri. Dan huwa inkwetanti ħafna għaliex juri li Lawrence Gonzi mu jiddispjaċih xejn. Biex Lawrence Gonzi jibda jsolvi l-problema għal Joseph Muscat, l-ewwel irid jammetti li hemm waħda. Jekk il-Prim Ministru qed jgħid li ħajħalli kollox l-istess jfisser li se jibqa' jagħmel l-istess affarijiet illi wasluna saw. L-istess affarijiet li wasluna għal din is-sitwazzjoni negattiva. Fakkar kif il-Prof Edward Cicluna b'mod tekniku wera li kien hemm reviżjoni fl-istatistika tal-Gvern innifsu li turi li fl-2009 l-ekonomija ċkienet ħafna aktar minn kemm konnet naħsbu. Waqt li qal li r-rapport ta' Moody's mhux traċedja li ma nistgħux nirkupraw minnha, Joseph Muscat saħaq li madankollu dan ir-rapport huwa sinjal li rridu nagħtu każ tiegħu u jekk nagħtu kasu għadna fil-ħin. Fejt inkwetani jien hija l-fatt illi qed jgħidu isma' jekk ma jsirux ċertu bidliet l-affarijiet jistgħu jmorru għall-ar. Fl-istess ħin il-Prim Ministru ma jistax jieħu l-mertu meta l-affarijiet jidhru pożittivi, iżda meta l-affarijiet ikunu negattivi iwaħħal f'kollox u f'kulħadd barra fih innifsu. Dan huwa diżappuntanti ħafna għal Joseph Muscat għaliex din hija sitwazzjoni ideali biex Lawrence Gonzi jkun onest mal-poplu bilan li l-pajjiż ikun jaf verament fejn qiegħed. Joseph Muscat qal li ħadd ma jista' jiġħad li parti mis-sitwazzjoni hija iddettata mill-kriżi internazzjonali, iżda Moody's jitfgħu dawl fuq il-problemi fit-tmexxija ta' pajjiżna. Il-Gvern ma jistax jibqa' jgħix f'dinja tat-taparsi minflok jirrikonoxxi r-realtà tal-familji. Il-familji ilhom li ħassew downgrade fil-bwiet tagħhom għaliex il-pagi mhumiex iservuhom u dan issa indunaw bih anke l-analisti ta' Moody's.